L-għada l-Prem-Ministru Robert Abela ħabbar li l-maskra tittintlibes kull imkien u l-ħin kollu, Kruta One News staqsa x'jaħseb lill-pubbliku dwar dan. Waqt ma wara sal-Belt Valletta, bosta għal-umana li din hija miżura pożittiva, maħsuba biex tipproteġina l-kol. Ejja, neċessarju biex qed tikber dik il-virus qed jikber. U s-saħħa tagħna ma' kulħadd. Il-poplu jrid jagħmel dak tiegħu biex ppruvaw innaqsu. Il-gvern qed jagħmel dmiru u aħna rridu nagħmlu dmirna wkoll. Ħaġa sewwa biex tipproteġġi ruħek u l-ħadd ieħor. Biex aħjar, aħjar, protezzjoni hu. Għal kulħadd tu. Mela le, l-aħjar waħda li hemm. Għax bil-maskra dejjem tikkaverjak il-virus u x'hekk. Jekk kulħadd jilbes il-maskra almenu. Kien hemm dawk li qalu magħna li din kienet miżura tajba, iżduma diġà kienu qed jilbsu l-maskra kullimkien. Ejja ħafna. Jien aħna ngħidlek minn bdejt nilbisha minn bidu tal-pandemija ma naħħejt qatt il-maskra. Kull jum. Ħjarux. Ħaġa tajba aħna ġo konna nilbsuha. X'għed tinxtaret ħafna hu l-barda. Ma jien naħseb li l-gvern qed jagħmel minn kollox biex jikkontrolla l-marda. Kienu bosta li komplaw jisħqu magħna li din il-miżura hija tajba. Tajba hu. Sla ħarġet id-direttiva l-bira hu konna nilbsuha hu. U nipproteġu l taħdejna hu u tal-familja u kulħadd. Naħseb tajba. Taħseb mhux aħjar sejt mhux sejfu. X'taħseb li għandha titlibes kollhom kienu. Tajjeb, ħaġa tajba. Għaliex għax tilqa', xi naqra tilqa' mhu wieħed għal ieħor. Kien hemm minqalilna wkoll li l-maskra għandha tintlibes ġewwa, iżda m'għandix tkun barra wkoll. Miżura tajba fl-affarijiet oħrajn li tidħol fil-ħwienet u tixtri biha u tidħol stabilment iwa naqbel, ma barra. Mhux għal xed nibsuha barra. Timxi biha li taqtalek nifsek kważi li. U l-vajzer mhux tajba tgħidulek ukoll. Jien l-Italja u pajjiżi oħra biha qegħdin u xorta għandhom il-kwantità ta' viruses. Dik li sta ngħidlek. Fil-belt innutajna wkoll il-preżenza tal-pulizija sabiex jiġbdu l-attenzjoni ta' dawk li ma kinux libsin il-maskra. L-appell tagħhom jibqa' wieħed li kulħadd iżomm ma' dak li jgħidu l-awtoritajiet tas-saħħa.